Wara 25 sena ta' servizz għall komunità, il-kumpanija Care Malta li hija parti minn Vassallo Group inawgurat xogħol ta' rinnovazzjoni li sar fid-dar tal-anzjani Villa Messina fir-Rabat. Villa Messina fetħet il-bibien tagħha uffiċjalment f'Awwissu tal-1996. Ftit aktar minn sena ilu, it-tmexxija ta' Care Malta ddeċidiet li kellha tagħmel xogħol estensiv ta' rinnovazzjoni f'din id-dar li llum tilqa' għandha aktar minn 200 anzjan u anzjana. Kif tispjega l-kap eżekuttiv ta' Care Malta, Natalie Briffa Farrugia. Aħna nagħtu valur qawwi lill-kwalità, inħossu li 25 sena ilu konna ta' eżempju għaliex aħna konna l-pionieri fis-settur privat li tħallna għal dan l-impenn. Illum inħossu li għandna nkomplu nkunu ta' eżempju għall-futur għall-bqija tas-settur privat li llum qed jiżdied u forsi għal ħaddieħor biex aħna nkunu ta' eżempju fejn dak li għandna nagħmluh bissew. L-investiment għandu jkompli jkun imġedded għaliex l-persuni anzjani u iżjed ma jkunu vulnerabbli jixraqilhom din il-kwalità ta' ħajja. Care Malta tmexxi b'kollox 8 djar tal-anzjani fosthom Casa Arkati. Peress li Care Malta hija parti minn Vassallo Group, waqt l-inawgurazzjoni tkellem iċ-ċermen tal-grupp Nazzareno Vassallo. F'diskors li għamel spjega illi fix-xogħol li sar tbidlet is-sistema kollha ta' dawl u ilma, saru kmamar tal-banju ikbar u aktar aċċessibbli, iddaħlet amara ġdida, inbniet multipurpose hall, saret kappella ġdida, kċina ġdida, kamra tal-ikel ġdida, lifts ġodda u akbar fost oħrajn. L-inawgurazzjoni saret mill-Prim Ministru Joseph Muscat peress li din hija waħda mid-djar li taħdem sistema ta' partnership bejn il-Gvern u l-privat u fost dawk li attendew kien hemm il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista dwar il-kura fil-komunità Marija De Gwara. Jiena nimpenja ruħi ħafna biex fejn hemm anzjani diżabilità isibuni dejjem biex nagħti l-għajnuna u minn hawn wiedhom naturalment li ngħin anke il-Gvern preżenti u oħrajn iktar fil-futur biex ngħinu kemm nistgħu ħalli dawn id-djar isiru iżjed biex ngħidlek friendly f'dak li għandu x'jaqsam anzjani u iżjed tard nisperaw anke f'diżabilità. Il-privat investa b'kollox 4 miljun euro fir-rinnovar ta' Villa Messina li tinsab eżattament bis-swit il-Knisja tad-Dominikani ir-Rabat.